L-attività kummerċjali f'pajjiżna bħalissa hija waħda pożittiva ferm, kollox juri li l-figuri tal-konsum għand in-negozji Maltin wawċin huma għoljin. Jikkonferma dan il-Ministru responsabbli għall-Ekonomija Silvio Xkembri li f'kumment lil One News saħaq li fost il-komunità kummerċjali hemm fiduċja kbira fl-ekonomija Maltija. Wara iktar minn sentej u nofs nistgħu ngħidu hekk ta' sfidi marbuta mal-pandemija issa qed naraw li dal-perjodu qed inħalluh warajna u anke allura l-attività kummerċjali reġgħet qabdet waħda b'ritmu tajjeb. Dana ma ngħidux inbiss jgħidu diversi rapporti però li minn hemm narawh nħossuh meta aħna niltaqgħu man-nies fin-negozju. Bħalissa hemm fiduċja kbira wkoll fl-ekonomija Maltija u fil-fatt l-impenn tal-Gvern issa qiegħed b'mod partikolari sabiex kemm jista' jkun inkomplu inneħħu burokrazija żejda li m'hemmx bżonna sabiex niffaċilitaw kemm jista' jkun l-operat tan-negozji. Il-Ministru Silvio Xkembri nnota wkoll it-tendenzi pożittivi ferm fejn jitlu l-wasliet ta' turisti f'pajjiżna fatt li se jkompli jgħin fl-aspett tal-konsum intern. Semma wkoll l-isfidi oħra internazzjonali brabta mal-gwerra fl-Ukrajna u kif b'riżultat tad-deċiżjonijiet taqlin tal-Gvern Malti qed jittaffa kemm jista' jkun l-impatt. L-indikaturi ġewwa pajjiżna minħabba deċiżjonijiet anke li ħall-Gvern fejn tidħol eżempju s-support fl-enerġija kif ukoll is-support f'commodities oħrajn qed juri li dawn qed iħallu riżultat għaliex hemmhekk l-andament ekonomiku huwa wieħed tajjeb. U issa nħarsu l quddiem sabiex naraw li l-attività tkompli tirranka matul il-ġimgħat tas-sajf sabiex hemmhekk nibdew ukoll nerġgħu nesperjenzaw tkabbir li jkun wieħed b'saħħtu li allura mbagħad ikompli jsaħħaħ l-operat tal-Gvern.